Bl-imħabba tiegħek naslu. Hija din it-tema li jintażlet għall-maratona ta' 12 sija li se ssir nhar il-Ħadd 9 ta' Lulju. Maratona li Hospice Malta se tkun qed torganizza b'risq tant persuni fil-bżonn u li se tkun qiegħda tixxandar fuq l-istazzjonijiet tat-televiżjoni lokali. Net News kellem maċ-chairperson ta' Hospice Malta, Bernadette Bonnici Kind, illi spjegat kif il-hospice qed taħdem sabiex tlesti l-proġett ta' St. Michael's Hospice f'Santa Venera li hu maħsub li jiftaħ il-bibien tiegħu sal-aħħar ta' din is-sena. Proġett li se jwassal sabiex tkompli tissaħħaħ il-kura paljattiva f'Malta li ilha offruta minn hospice sa mill-1989. L-an tal-maratona tillet waħda fil-faddi huwa biex il-post il-proġett ta' St. Michael jitlesta qed nisperaw li nġorru l-operat tagħna eżistenti f'sal-aħħar tas-sena u mbagħad qed nisperaw li nkunu nistgħu ningaġġaw il-professjonisti li fadal biex niftħu l-inpatient unit li hu se jkun l-unika wieħed f'Malta ġifieri li se jkollna 16-il sodda. Bernadette Bonnici Kind saħqet li l-għajnuna tal-poplu illum ta' fissarraf mhux fajnuna għal-għada imma għajnuna immedjata għal min issa u verament bżonna. Għaldaqstant appellata sens ta' altruiżmu, karatteristika ewlenija tal-poplu Malti u Awċi. L-appell huwa li tistgħu tagħtu anke €1 għatuh please. Dak kollox. Min jista' jiflaħ jagħti iktar merba bih, però kulħadd jagħti €1 qegħdin 400,000 ruħ Malta. Tagħmlu l-aritmetik waħedkom, hemm qegħdin €400,000. Min-naħa tiegħu kien id-Delija l-kap eżekuttiv ta' Hospice Malta spjega se jkun fih dan il-kumpless il-ġdid fejn qal li fih se tkun qed tingħata l-kura ta' matul il-jum, inkluż il-kura fil-komunità. Iżda mhux biss. Se jkun hemm ukoll is-servizz tal-inpatients u se jkunu introdotti wkoll kliniċi outpatient. Il-hospice ilha 34 sena topera. Issa wasanna f'pass li nkomplu nkabru s-servizzi. B'St. Michael Hospice ħankun nistgħu noffru pakkett iktar komprensiv fejn il-kura fil-komunità tkompli tiżdied u nkomplu nkabruha anke bid-day therapy services li nkunu qed noffru kif ukoll b'servizzi ġodda ta' inpatient services illi ħajkollna f'dan il-kumpless. Kien id-Delija tenna li ta' kull sena Hospice Malta twettaq xogħol impeccabbli biex tgħinu tagħti kontribut kruċjali lil pazjenti minkejja l-isfidi li huma jħabbtu wiċċhom magħhom ta' kuljum. Għaldaqstant huwa tenna l-appell tiegħu lill-pubbliku sabiex jagħti kontribut għax il-ftit mingħand il-ħafna tagħmel id-differenza.